Adrian Agius magħruf bħala ta' Maksar li jinsab akkużat fost l-oħrajn bil-qtil tal-avukat Carmel Kirkhope qed isostni li d-drittijiet tiegħu inkisru minn deċiżjonijiet riċenti tal-qorti li ċaħdulu l-libertà proviżorja. Adrian Agius qed iwieġeb mhux ħati li kkummissjona l-qtil tal-avukat Kirkhope li nqatel fl-2015 f'kumpless ta' garaġġ f'Birkirkara. It-tielet talba l-libertà proviżorja li saret f'Awwissu ġiet miċħuda minħabba l-biża' ta' tfixkil pubbliku li jista' possibilment jirriżulta jekk l-akkużat kellu jinħeles mill-arrest preventiv. Dik id-deċiżjoni kienet waslet lill-avukati ta' Agius biex jitolbu lill-maġistrat sabiex jagħti referenza l qrati kostituzzjonali billi sostnew li l-kwistjoni ta' diżordni pubblika ma tistax tiġi applikata. Iżda talba ġiet miċħuda nhar it-tnejn mill-Maġistrat Farrugia Frendo waqt seduta tal-kumpilazzjoni. L-għada tlieta l-avukati tal-akkużat resqu każ kostituzzjonali fejn talbu lil qorti tiddikjara ksur ta' drittijiet ta' Agius u tagħti rimedji adekwati kif xieraq. L-avukati Alfred Abela u Renee Darmanin iffirmaw l-applikazzjoni. Persuna li ġiet miżjuda minn mara fuq Facebook waqt bibita spiċċat waslet għal ġlieda kbira bejn koppja bl-argumenti jibqgħu sejrin sal-appartament tal-mara u ir-raġel li kisser il-mobile tagħha. Ir-raġel ta' 37 sena residenti ħalaxa li dder quddiem it-tribunal għat-talbiet iż-żgħar ġie kkundannat li ħallas il-mobile tal-mara li hi miż-żewġa u li kienet kollega fuq il-post tax-xogħol tal-akkużat u li kienu f'relazzjoni. L-akkużat għaddej ukoll proċeduri kriminali dwar dan il-każ. Il-mara qalet li kienet f'relazzjoni miegħu li ntemmet fit-13 ta' Jannar tal-2018. Dakinhar kienu marru jieħdu bibita flimkien ma' missieru, ibnu u binta. Fin minnhom uħa l-mobile tagħha għal iskopra li din kienet żiedet persuna fuq il-Facebook tagħha. Hemm beda jgħajjat u joffendija u jgħidilha sabiex tneħħi lil din il-persuna. Ir-raġel min-naħa tiegħu qal li huwa qatt ma kien f'relazzjoni ma' din il-mara iżda kienu jaħdmu flimkien. Għalija kienet ħadet grazzja miegħu u bdiet tibatlu messaġġi b'mod regolari. Tenna li l-partner tiegħu kienet qiegħda tiddejja u anke marret id-dar tagħha sabiex tgħidilha biex tieqaf, madankollu komplet tittantaħ. Il-tribunali konkluda li r-raġel mhuwiex affidabbli u kundannah iħallas lil-mara somma ta' 535 euro bl-imax legali. Żewġ persuni tresqu l-qorti akkużati li fi frar tal-2019 attakkaw raġel anzjanu serqulu l-kartiera u ma tpoġġew taħt is-supervizjoni tal-uffiċjali tal-probation. Il-maġistrat li sabet li żewġ irġiel ħatja ta' ser aggravat. Il-qorti qalet li kienet tal-opinjoni li fiċ-ċirkostanzi jkun fl-aħjar interessi kemm tal-akkużati kif ukoll tas-soċjetà jekk l-irġiel jitpoġġew taħt ordni ta' probation u trattament. Huma ġew ikkundannati għal sentej probation u ġiet imposta wkoll ordni ta' trattament.